Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-pajjiż għandu dejjem ifittex setturi ġodda u jkun tal-ewwel biex jidħol fihom b'regolamentazzjoni bilanċjata li tattira l-operaturi u tnissel fiduċja fis-serjetà tal-ġurisdizzjoni Maltija. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara wara nofsinhar għalaq konferenza dwar it-teknoloġija blockchain organizzata mill-Forum Professjonisti Partit Nazzjonalista. Meta Malta kienet fost tal-ewwel biex tara f'setturi ġodda u toħloq qafas regolatorju, dan wassal biex kabbar l-ekonomija u ħoloq opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità. Adrian Delija qal li dan ġara fis-servizzi finanzjarji u fil-gaming fost oħrajn. U qal li fil-programm elettorali tas-sena li għaddiet, il-Partit Nazzjonalista kien diġà identifika il-fintech bħala wieħed mis-setturi ġodda biex tiżviluppa l-ekonomija u għaldaqstant l-oppożizzjoni tappoġġja l-abbozzi ta' liġi li jirregolaw dan is-settur u li jisabu quddiem il-Parlament u qed tagħti l-kontribut tagħha biex dawn il-liġijiet ipoġġu lil Malta fuq quddiem nett f'din il-mewġa diġitali ġdida. Min-naħa l-oħra kompla l-kap tal-Partit Nazzjonalista u ma jistax jinjora ħsara kbira li saret li reputazzjoni ta' Malta f'dawn l-aħħar sentej meta faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers u ħeġġeġ biex il-gvern jagħmel dak kollu possibbli biex tikkiseb lura r-reputazzjoni tajba ta' Malta u li assigura li r-regolaturi ikunu tassew autonomi u indipendenti minn kull intħil politiku. U tenna li dan is-settur għandu potenzjal kbir u joffri opportunitajiet li jistgħu jinħatfu jekk niżviluppaw politika li tkun flessibbli u li fl-istess waqt tipproteġi r-reputazzjoni ta' Malta bħala ġurisdizzjoni serja. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll minn numru ta' esperti kemm Maltin kif ukoll operaturi internazzjonali.